Niġi għall-qagħda ekonomika u finanzjarja. Sur President, tul is-sena 2017 l-ekonomija Maltija kibret b'termini reali ta' 6.7% fil-waqt li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kibret b'5.4%. Dan jikkompara ferm tajjeb mar-rata ta' tkabbir ta' 2.2% reġistrata fl-Unjoni Ewropea. Fl-ewwel nofs ta' din is-sena kemm il-konsum u anke l-investiment kienu l-mutur ewlieni wara tkabbir. Il-konsum privat kiber b'6%. F'terminu ta' sena dan jirrifletti żieda sostanzjali ta' 700 miljun euro li bejn wieħed u ieħor nofshom kienu pagi salarji u nofshom fi profitti għall kumpaniji. It-tkabbir ekonomiku kompla jkun diversifikat matul l-ewwel nofs ta' din is-sena, hekk kif is-setturi kollha, inkluż il-manifattura u s-settur tal-bejħ, irreġistraw żidiet fil-valur miżjud gross. Is-suq tax-xogħol f'pajjiżna tul is-sena li għaddiet baqa' wieħed dinamiku bit-tkabbir rekord fl-impjiegi. Infatti, in-numru ta' nies impjegati qabeż il-200,000 ruħ fil-waqt li reġistrajna rata rekord baxxa ta' 3.8% f'Awwissu ta' din is-sena fejn jirrigwardja l-qatt. Fil-waqt li l-qas fost iż-żgħażagħ niżel għal rata baxxa ta' 8.8% fl-istess perjodu. Is-settur privat kompla jkun il-mutur ewlieni bżieda ta' 90% tal-impjiegi ġodda. Komplejna niksbu s-suċċessi anke fil-qasam tal-kummerċ internazzjonali fejn il-kont estern ta' pajjiżna irreġistra surplus ukoll ta' 12.8% tal-prodott domestiku gross fit-tieni kwart ta' din sena. Sur President, nixtieq nagħti ħarsa lejn il-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna li qegħdin jidhru wkoll f'tabelli 1.1, 1.2 u 1.3. Irrid nikkonferma li skont l-aħħar statistika din is-sena se tkun it-tielet sena konsekuttiva li se tispiċċa f'surplus fil-bilanċ fiskali. L-istess f'dak li rigwardja id-dejn pubbliku. Il-mira li ninżlu taħt is-60% mhux talli lħaqniha iżda qbiżniha tant li d-dejn issa qed iqarreb is-47% tal-prodott domestiku. B'hekk qegħdin inkomplu nassiguraw is-sostenibilità tal-finanzi tal-pajjiż. Niġi issa għal xi tbassir. Il-Fond Monetarju Internazzjonali rriveda l-isfel it-tkabbir globali għal 3.7% għas-sena d-dieħla. Dan jirrifletti riskji negattivi u inċertezza fuq il-kummerċ internazzjonali minħabba l-introduzzjoni tar-tariffi u anke il-Brexit. L-ekonomiji tal-Unjoni Ewropea u żona euro mistennija jikbru b'2%, dan minħabba l-istess inċertenza u riski li għadni kemm semmejt. Għal pajjiżna nipprevedu li tkabbir ekonomiku jibqa' qawwi b'rata ta' tkabbir ta' 5.3% f'termini reali u 7.7% f'termini nominali. It-tkabbir mistenni jkompli jkun iġġenerat minn tkabbir fl-investiment ta' 8.4% u tkabbir fil-konsum privat ta' 4.1%. Dan jirriżulta bżieda ta' 3.7% fl-impjiegi u livell baxx ta' qatt li mbassar ikun ta' 4.3%. L-inflazzjoni mistennija li tkun ta' 1.9%. Fil-qasam tal-kummerċ internazzjonali qed nipprevedu tkabbir fl-esportazzjoni ta' 2.2% għas-sena d-dieħla u dan it-tkabbir jirrifletti żidiet fl-esportazzjoni mistennija minn diversi setturi li jinkludu fost l-oħrajn is-setturi finanzjarji u dak tal-gaming kif ukoll tat-turiżmu. Għall-2019 qed inbassru surplus ieħor ta' 1.3%. Fil-waqt li l-peace tad-dejn mistenni jkompli jinżel issa għal 43.8% tal-prodott domestiku gross.